Inti qabelkom ħalli Merħba sinjuri għal shooter u forsi vera il-Eurovision ma rbaħniex. Bizbrix. Pero aħna l-għatin nirbħu jew morru tajjeb f'affarijiet u lanqas biss intom tikkazera hekk. Pompa jew Ibatuna. Għansemmi l-konftitijiet tajjeb. Eżempju hemm Millennia Karabot. Di x'għamlet? Di Rocket, di għamlet il-100 meters fil-11.5 seconds. Taf xintej? Jekk tgħaddi minn qudiem l-speed kamra tixalilha. Mela anka jien tajjeb għalihom edaw. Mela punti Records. punti. Ukoll, Jiena fek nitkellmu dwar Maria Xwireb u John Caruana dawn marru tajjeb ħafna fis-sailing ukoll tajjeb. Umbat kellna lil Caroline Gauci, eżempju li fil-lob tal-Commonwealth, di għal 50 meter freestyle kienet marret tajjeb ħafna wkoll. Jekk hemm iktar li għandna għal xiex insemmuhom ibbagħtu għandna fuq shooter waħna ħansemmuhom għandna l-Presidenza tal-Kunsill tal-Ewropa. Mela, dik Għandna. mhux oħra. Kienu tawna l-George Cross ukoll li għandna. Zom naqra, ġdid tal-George Cross mhux daqshekk konvint minna jien. Għala award. Ħala. Għaxħata jonna ir-Re George. Tajjeb. George Cross. Ma tafal fejta jonna wara l-gwerra, Ma fejn. Il-gwerra li d-deċida li ġiret huwa x'aħna ma rridx nġidu gwerra, għana konna l-Ingliż. Xek konna qed nagħmlu għad il-biċċa xogħol. Fej sejjer bħer. Fej sejjer, ħammur nara n-nies jaqblux ma' George Cross fuq il-bandera jew le. Għax jien għalejja li taqbad u titfalna. Ħajneħ il-George Cross. Isma' inti il-George Cross. Joġbok. Mamlu għabajda u sawda tal-ħib sawda ġimu. Malta kollha slala biġifieri. Dik feġu kif użommu hemm. Bella. Lubija li Lubija. Taħseb li għadu japplika llum? Ma għadna. Għadna. Naħodak u noqotijiet. Mela tajjeb. Preferejni inti. Tuġalik naħseb il-George Cross isbaħ. Joġbok. Mela ma jġobnix. Dak mux l-Ingliżi tawunna. Għax ma kienux l-Ingliżi għalina. Mux vera? I'm sorry, I don't speak much. Mux Malti, sorry, I thought you were Maltese. Mela, sinjuri, b'dik il-komment jiena nalaqaw, għanna nies indeċiżi fuq il-George Cross, imma l-iktar biċċa xogħol hija jekk neħħieħ se titfa' minn floku. Lura għal shooter, sinjuri. Dan waqtlek il-kartiera. Thank you, Jmin. Xiex. Mustattini xi ħaġa li sibtek il-kartiera. Ma inti x'issib kartiera taqbad u toħodha. Kieku Ma kontx se noħodha jien imma naqa' kompens, inti tistgħu jitwalu lek ngħidek mhux dejjem. barra minn hekk. Di fiha l-ID card. Imma ngħidu għandek kieku ma jkunx fiha l-ID card, tista' taqbad u toħodha kartiera hekk. Huwa legali jew le jekk issib kartiera mingħajr dettalji u żomma int. Legali? Naħseb la ma jkunx fija affarijiet. Ma Kontra l-leġi, l-sib qed tirrapportaħ. Hekk ikun fija l-flus insomma jien. Ija. Le, ma tkun ma fija xejn, ġidni nagħmel. Iġbir ma tmurx l-asta tal-pulizija biha. Ma nistax għamel bijak, ma jafx tagħmel. Jien nista' mmulla sa ngħidilhom jien tlift kartiera. Eżatt. Li għandek xi ħaġa ngħidlu għand kelli l-flus fija, ngħid ġifri kriterja li ħajkun hemm ħajti li da. Ma naħsibx li tista' ma nafx. Ma jien inżomm. La ma hemm xejn. Dik kollox, nsaqsi l-avukat. Fil-liġi penali tagħna, fil-liġi kriminali, jeżisti kunċett li aħna ngħidulu theft by finding. Persuna fil-komunità li tittati eżempju tajjeb, għandek tmur fl-eqreb fera tal-asta tal-pulizija u tilhom hemmhekk. Stajna konna aħna mhux hekk, dik tirraġuna dejjem. U sinjuri, dak kien shooter għalikom illum u jekk tuxruq u tkunu tafu jekk hemm xi ħaġa legali. Jew le, ebatulna fuq il-WhatsApp number tagħna. Jiena diġrat li, Le, tal-kartiera. bis-seta. Mela darba għaddejk, dak il-van li sfalli jkun hawn parkeħ. Mela għaddej mindeħ u nara kartiera hekk. Kien fiha 3,000 euro. Il-ħanina, mhux x'għamel. Għax jibda, inti dem tittajt. Kieku jien x'nagħmel? Kieku Kieku jien nitlef kartiera fiha 3,000 euro, nkun nixtieq
illi tu l-lura, bat ħallejtu hemm, issa mbagħad jiġi sejtu. Kemm ilu da? Braħt l-lura. Fejtrak l-isfar? Fejtrak l-isfar. Ma nsa spiċċajna, ciao.